L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA esprimit tħassib serju dwar sejħa mill-Gvern għal proġetti ta' housing affordabbli fuq art pubblika li ngħatat b'xejn. L-MDA qalet li ma taqbilx li l-iżviluppaturi jingħataw art pubblika biex jagħmlu qlieħ minn proġetti soċjali u akkużat il-Ministru responsabbli Rodrigue Galdés b'nuqqas ta' trasparenza u diskonta qed jiftaħ il-bibien għall-abbużi. Tenniet li l-proċess għandu jsir b'kuntratti pubbliċi fil-waqt li żidet tgħid li dan il-mudell mhux biss joħloq kompetizzjoni inġusta fis-suq, iżda wkoll jiddestabilizza l-valur tal-proprjetà għal min diġà investa fl-għajxin tiegħu. L-MDA wissit li b'dan kollu l-Gvern jista' jipperikola l-industrija joħroq riski għal banek u jinkoraġġixxi evażjoni fiskali. Fl-aħħar nett talbet biex il-Gvern isaħħaħ l-iskemi eżistenti u jirtira dan il-proġett. Minkejja dan f'reazzjoni fuq il-medja soċjali l-Ministru Galdés qal li l-MDA għandha tifhem li dan il-Gvern mhux se jħalli s-suq isuq fil-qasam tal-akkomodazzjoni affordabbli. Dan hekk kif il-Gvern flimkien mal-Knisja ħareġ bi proġett biex joffri mezz ieħor ta' akkomodazzjoni affordabbli u temm jgħid il-260 residenza affordabbli fil-proġett se jinbiegħu bi prezzijiet ta' madwar 30% jorħos bis-suq li minnhom se jgawdu familji Maltin u Għawċin inkluż żgħażagħ u għalhekk juri kemm dan l-iżvilupp hu meħtieġ.